Nhar it-3 ta' Ġunju jkollna gvern ġdid, gvern tal-poplu, mill-poplu għall-poplu. Fi-3 ta' Ġunju nażlu Malta. Messaġġ ċar mill-eks Ministru Laburista u kandidat tal-Forza Nazzjonali Godfrey Farrugia f'diskors imqanqal f'mass meeting tal-Partit Nazzjonalista f'Raħalt Welidu f'Ħażebuġ. Nhar it-3 ta' Ġunju ser ikollna gvern ġdid. Gvern tal-poplu! Gvern mill-poplu! Gvern għall-poplu! Nażlu Malta! Godfrey Farrugia mela appell mill-qalb lill-Laburisti ġenwini biex ma jibżawx jivvutaw lill-Forza Nazzjonali u saħaq li dawn għandhom biss jibżaw jekk ikun hemm il-Gvern Laburista għax bil-korruzzjoni ibati żgħir. U minn hawn irrid nindirizza lill-Laburisti. Serħu raskom, se nkunaw jien, se nkunaw il-Partit Demokratiku li fil-Forza Nazzjonali ser nkunu qed iddefendukom. Tibżawx, m'għandkomx minn xiex tibżaw. Ibżaw jekk il-Partit Laburista jibqa' fil-Gvern. Għax! Ibżaw jekk il-Partit Laburista jibqa' fil-Gvern. Għax bil-korruzzjoni ibati żgħir u jħallas il-ħaddiem. Godfrey Farrugia saħaq li Marlin Farrugia wiġbet as-sejħa li tingħaqad mal-Forza Nazzjonali u li hu s-sieħeb tagħha huma żewġ affarijiet differenti. B'vuċi emozjonata Godfrey Farrugia tkellem dwar l-attakki li saru fuqu u fuq Marlin Farrugia u saħaq li dawn l-attakki juru li l-Partit Laburista huwa fals. L-attakk u fuq il-femminità tagħna il-koll. Danu prova ċara ta' kemm il-Partit Laburista li qed ikkontesta l-elezzjoni illum u fake. Huwa tkellem dwar l-esperjenza tiegħu fih dan il-Partit Laburista u qal li baqa' jittama sal-aħħar li l-Partit Laburista jibdel id-direzzjoni iżda minflok intażlet it-triq taż-żeblieħ ta' pajjiżna. Godfrey Farrugia qal li minkejja li huwa kwiet ma setax iħalli lil min imisslu mal-prinċipji tiegħu. Min ħataf it-tmexxija tal-Gvern u l-Partit Laburista tfixkel. U ħaseb illi tkun ġentlom u tkun ħanin hija ġufija. Għax l-aħwa jinveru kwiet kemm tridni, iżda tmissulix mal-prinċipji għax issib sur żebbuġi qudiemkom. Jien ma nbdilx, jien se nibqa' dak li jien, it-torċa tal-onestà, hija tmexxija tal-Partit Laburista li nbidlet għax inħakmet mill-qerq. Quddiem dan il-qerq ma tistax tibqa' sieket imma trid tiddefendi dak li temmen fih. Dak hu l-veru soldat tal-azzar, saħaq Godfrey Farrugia. Li meta tibda tara il-kwalità u d-dinjità tal-ħajja fil-periklu tal-qerq, inti ma tibqax ċeċċi bil-qeda, imma tqum fuq tiegħek u tiddefendi dak li temmen fih. Dan hu l-vera soldat tal-azzar! Godfrey Farrugia qal li pajjiżna qiegħed f'salib it-toroq. Kien marit u baqa' marit, m'hemmx ċans ieħor x'nitilfu. Fi-3 ta' Ġunju l-għażla tagħna għandha tkun li nfejqu l-pajjiżna. Fi-3 ta' Ġunju nażlu Malta, temm jgħid Godfrey Farrugia.